permezz tiegħu il-familji jistgħu jingħataw dan in-nifs. Importanti u għalhekk xtaqt li nkun hawnhekk dalgħodu li din hija l-ewwel darba li l-Gvern qed jipprovdi servizz bħal dan mal-privat. Is-soltu kif intqal sew anke mis-Surċini, il-servizz bħal dan qiegħed jingħata permezz tal-PSPs ma' NGOs differenti. Il-fatt li issa s-settur privat daħħal dan is-settur għalija naħseb konvint li huwa punt importanti ħafna, punt li ħajjejn mhux biss lill-Gvern imma wkoll ħajku qiegħed jgħin anke lill-NGOs ngħid jiena xi jkun qed jgħin jagħmel ċertu tip ta' benchmarking tas-servizz kollu kemm hu u allura ħankunu qegħdin kulħadd qed jgawdi minn dan. Biex ngħaddi ringrazzjament tiegħi lill-Oliver u lill-Kummissarjat kollu tal-persuni b'diżabilità li qed jaħdem tajjeb ħafna bħala regolatur illi jien jaffaxxinani verità. Jaffaxxinani għaliex huwa qasam u qed nara nies li matul is-snin ħaddit magħhom dwar dan il-qasam u l-partikolaritajiet tiegħu il-bieraħ stess flaxija qed nitkellem Oliver qed nixxerjaw bagħtit li email persuna ta' punti li qatt m'għadda minn moħħi. Imma ta' persuna li tbagħti tip ta' epilessija viżiva. U qed tgħidli qalt li ħanaqsam miegħek din l-esperjenza u nixtieq naqsam il-mezzi ta' xandi biex titqajjem kuxjenza onestament qatt ma daħlet fl-antiporta ta' moħħi bħala punt. Qalt li nista' jibda ix-xahar illi ma noħroġ mid-dar kważi. Qalt li għax l-epilessija li mbagħti bija jien minħabba d-dwal tal-miliet jien assolutament minħabba t-tebtib kontinu ma nkunx nista' mmur f'ċertu postijiet pubbliċi. U hija kundizzjoni, hija tip ta' diżabilità kemm jista' jkun jibgħatu minnha nies Malta, m'għandix ċkien idea. Imma minnha nnifisha li tkun konxju minn din is-sitwazzjoni xi kultant stazzjoni ta' televiżjonijiet jgħidulek issa ħanagħmlu warning għax issa ħejdu flash photography pereżempju. Hija għal din il-persuni. U ħanibdew naraw il-bieraħ qed nitkellem Oliver qed naraw xi policies ta' pajjiżi differenti wara li tajt minn miegħek għamilna riċerka sitt li d-Danimarka għandhom policy f'dan ir-rigward li pereżempju li d-dwal tal-miliet fit-toroq prinċipali ma jagħmluhomx jitebtqu ma jagħmluhom steady.